Mill-irġiel preskritta hija għolja ferm aktar fin-nisa ta' kwalunkwa età milli fl-irġiel. Barra minn hekk in-nisa huma friskju ferm ikbar li jabbużaw minn mediċina preskritta. Kienet il-professur Marilyn Clark mill-Università ta' Malta nikkordinat proġett ta' riċerka finanzjat mill-Gvern Taljan. Il-proġett involva 17 il-pajjiż mill-Ewropa u l-Lin fosthom Malta. F'pajjiżna 7% biss tal-irġiel kollha intervistati qalu li xi darba f'ħajjithom ħadu sostanzi biex jikkuraw kundizzjonijiet mediċi tnaqqis fuq studju ieħor ippubblikat fl-2001. Ammont ferm ikbar 18.7% tan-nisa ħadu droga għall-użu mediċinali. 19% kienu stqarrew l-istess fl-2001. L-użu ta' kalmanti u mediċini li għandhom effett simili jiżdied drastikament aktar kemm tiżdied l-età. L-ogħla perċentaġġ ta' nies Maltin li ħadu kalmanti preskritti kellhom bejn il-55 u d-59 sena. 21% ta' nies f'din il-kategorija ħadu kalmanti. Dan jindika tnaqqis fuq 13 il sena ilu. Fost dawk f'pajjiżna li jieħdu mediċinali biex jikkalmaw, kważi 36% jiddikjaraw li huma bla xogħol iżda mhumiex qed jirreġistraw. 6% huma bla xogħol u qed ifittxu x-xogħol. 38% kienu impjegati. Madwar 17 il-pajjiż li fihom sar l-istudju, l-iktar sors komuni għall-mediċina preskritta huwa t-tabib, segwit minn ħbieb jew familjari li jindikaw kif jistgħu jakkwistaw il-mediċina. Dan jgħottu koll għall-Malta. It-trawma u l-vjolenza jistgħu jkunu fatturi fost in-nisa għall-abbuż mill-mediċina. Il-Ġermanja u s-Serbja rapportaw numru akbar ta' overdoses fatali relatati mal-użu ta' mediċina s-saħħa mentali fin-nisa aktar mill-li fl-irġiel. Ħafna mill-pajjiżi jimdirizzaw l-abbuż tal-mediċina permezz ta' policies, iżda ħarġet il-ħtieġa ta' iktar monitoraġġ. Bħala medja l-użu tal-mediċina preskritta tiżdied bl-età u n-nies fit-tletinijiet huma l-aktar friskju.